meta joqrob Novembru, normalment nibdew naħsbu fil-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Issa din is-sena il-festival se jsir bejn il-11 u l-15 ta' Novembru. Qegħdin fi triq lejn dar il-Mediterran tal-konferenzi fejn normalment isir il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Ma xejn inġeddu ftit memorji. Din is-sena il-festival se jsir online. Interessanti li xorta waħda il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb ħaseb illi jkun hemm attività sħiħa għaddejja fil-jiem li jkun għaddejja il-festival u din l-attività normalment kienet issir fil-qalba ta' fejn isir il-Festival tal-Ktieb f'Dar Mediterran għall-konferenzi b'numru ta' shows, b'numru ta' tnedijiet, ta' kodba. Però se jsiru xorta daw l-attivitajiet imma se jsiru online. Għalhekk il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb bil-libsa online. U allura xorta waħda nistgħu ngawdu dawk kollha dilettanti tal-ktieb jew dawk kollha li huma ċċana li jaqraw xi ħaġa ġdida, mod partikolari f'dan il-perjodu fejn inqattaw aktar ħin id-dar u allura x'aktarx min irid jaqra għandu xalata. Imma tajjeb ngħidu illi xorta se jsiru l-attivitajiet kif ippjanat għall-istudenti. Normalment l-istudenti kien ikollhom iċ-ċans li jżuru l-fira fil-ħinijiet ta' filgħodu, però din id-darba xorta waħda se jkollhom iċ-ċans permezz tal-għallima tagħhom u allura hawnhekk inħeġġu lill-għallima biex jekk ma sarx kuntatt magħhom dwar il-fira tal-ktieb jagħmlu kuntatt huma biex jaraw li jibbukkjaw is-sessjonijiet li fihom it-tfal u l-istudenti jistgħu jipparteċipaw waqt li jkunu l-iskola. U anke shows ippjanati bħalma jsiru rappreżentazzjonijiet relatati mal-fira tal-kodba, per eżempju ma' kodba rebbieħa u kodba nominati, show interessanti li qed jaħdmu fuq dan u san. Il-vili daw xorta se nkunu nistgħu ngawduhom mhux bil-mod tas-soltu. Xorta waħda din il-perjodu tal-COVID-19 ma naqqasx lill-awturi milli jkomplu jiktbu, imma xej konna ċans li jekk xej dan il-festival ngawdu mid-dar tagħna jew mill-klassi tagħna f'każ illi intom studenti. Però issa qed insuqu lejn dan il-Mediterran permezz ta' tal-linja flimkien mal-Malta Public Transport u se nġeddu ftit memorji ta' festivals tal-ktieb passati illi min jaf kemm forsi tħannem hekk bidejna Vojta u ħriġna bidejna mimlijin kodba u pubblikazzjonijiet ġodda illi minn hawn irdu ngħidu grazzi l-djar tal-pubblikazzjonijiet illi jibqgħu jemnu fil-print, jibqgħu jemnu fil-ktieb għaliex ħafna dom japprezzaw il-fatt li jkollok ktieb li jkollok karta f'idejk għaliex fiha ċertu sensazzjoni fiha nnifisha. Sejrin Dar Mediterran għall-konferenzi minn barra fejn normalment isir il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Xenati minn fuq il-palk, ċajt ta' wara l-kwinti. Dana pubblikazzjoni ġdida tal-Kite Group, ġabra ta' stejjer. Jina kelli xorti li neditjaw nġborda l-stejjer u meta ngħidilkom li hemm rakkonti per eżempju minn Carmena Zoppardi, minn Mario Mikallef, minn Felix Busuttil, minn Joe Dulli Farrugia, Alan Montanaro, Herman Grek fi żmien ta' kien għadu attur
U ħafna oħrajn anke atturi żgħar bħal Jamie Cardona, pereżempju, qed nipprova niftakar l-ammont ta' atturi li qasmu magħna stejjer mill-aktar interessanti. Għandna storja tajba ta' Joe De Bono. Il-Joe nafuh bħala James Bond Team Charabank, però riċentament kien ukoll involut f'waħda mill-pantomimi li jsiru. U hemm storja tajba ħafna li hija inkluża f'dan il-ktieb. Hemm stejjer mingħand Hector Bruno, Tony Busuttil, dawn kollha dawn l-istejjer illi seħħew fuq il-palk, illi baqgħu fiċ-ċirku ta' dik il-produzzjoni jew fiċ-ċirku ta' bejn l-atturi. U llum il-ġurnata għandna xorti illi naqrawhom fi ktieb. Issa kif tafu bħalissa żmien illi teatri ma tantx għandna ċans ingawduhom mill-platea li nqasax jeżistu rappreżentazzjonijiet online, m'għandniex ċans ingawdu il-Festival tal-Ktieb bil-mod tradizzjonali li jsir, però għandna ċans f'dal każ illi naqraw ħafna stejjer li seħħew fuq il-palk wara l-kwinti illi forsi kieku mhux għax kienet għal il-pubblikazzjoni u għall-inizjattiva ta' Kite Group x'aktarx li qatt ma konna nkunu nafuhom, però għandna xorti illi nsiru nafuhom għaliex ġew irrakkontati mill-atturi stess. U aħna fuq il-palk għandna ħafna aneddoti x'nirrakkuntawkom. Bħal meta kont ma' Carmina Zoppaldi fuq il-kumedja Napoli Miljonari. Konna qed nagħmlu Equus ta' Peter Shaffer u kienet waħda mill-ewwel drabi li kien hemm atturi Arwen inħuta fuq il-palk. Mela darba, meta kont mort nagħmel l-auditions ġewwa Milan biex nidħol ġol iskola tat-teatru ta' Milan, ġrat li xi ħaġa kemm xejn stramba u tajba mbagħad fl-istess ħin. Jiena minn xwieħed li nemmen ħafna bis-superstizzjonijiet u ma nafx onestament għandix taqsam b'mod dirett, però kont qed intellaw il-Kappillan ta' Malta ġewwa Santirmu u darba waħda kont qed nieħu sem f'biċċa xogħol teatrali fi spazju kreattiv u kellna il-palk imisma' n-nies u kien maqtuħ minn mal-art. Ollihom ma smewi, meta tkunu tafu li nerġa' niġi. U ejja frażis qed ninkub mhux veru. Hemm ukoll stejjer oħra, pereżempju Charles Stake irnexxina niltaqgħu miegħu ftit qabel ma ħallina u għalilna żewġ stejjer vera tajbin. Għandna wkoll stejjer pereżempju dwar Gemma Portelli li qalithomna it-tifla tagħha. U allura għandna stejjer li ntqalu minn dawk l-aktar viċin jekk mhux mill-persuna innifisha. Hemm ħafna li nixtieq ngħidilkom dwar dan. Forsi din il-pubblikazzjoni tar-rakkonti, anzi xenati minn fuq il-palk ċajt ta' wara l-kwinti, naħseb illi minn dan il-Festival tal-Ktieb il-qoddim il-momenti li fih sessir it-tnedija tiegħu għandkom ċansi li tgawdu ħafna b'din il-pubblikazzjoni illi hija friska u hija tagħmel parti minn katina illi Kite Group ħadu ħsieb illi jippubblikaw matul is-snin li għaddew. Miċ-ċajt tas-sakristija, ċajt tat-tobba, miċ-ċajt tal-politiċi u issa miċ-ċajt ta' wara l-kwinti.